L-Uffiċċju Ewropew għal kontra il-frodi l-Olaf ma sab l-ebda evidenza ta' frodi jew irregolaritajiet fil-konfront ta' żviluppatur kien l-Europarlamentar Nazzjonalista Peter Agius li f'Marzu li għadda irrapporta lill-iżviluppatur Kert Buħaġar fi allega li dan uża ma' 360,000 euro minn fondi Ewropej il-massimu li seta' jikseb biex jibni villa fin-Naxxar minflok razzett tan-naċ kif suppost. Meta fetaħ il-każ, Agius li sa dakinhar kien għadu librar u kandidat nazzjonalista għall-elezzjonijiet ta' Ġunju li għadda, it-Times mill-ewwel kienet innutat li ħaffalza stikka wara li wkoll żaret il-post. Dakinhar ukoll kien irrappurtat li l-post u tassew razzett tan-naċ minn fejn isiru prodotti tal-ħalib. Issa l-Olaf ma sab xejn minn dak li kien allega Peter Agius u kixfet lill-Europarlamentar Nazzjonalista li kien spara akkużi bla doċċ mingħajr laqqas biss ivverifika il-fatti qabel basta ipprova jiskurja punti politiċi.